Fl-Esplora tnieda l-programm edukattiv ġdid għas-sena skolastika 2025-2026. Din is-sena b'diversi attivitajiet ġodda. Id-deputat direttur fl-Esplora Kiki Mizzi spjegat li l-programm jinkludi attivitajiet li għanqlu l-ħsieb kritiku u s-sigurtà online. Qalet li l-Esplora se joffri wkoll programm differenti għall-iskejjel li jżuru ċ-ċentru mal-istudenti. Qabel aħna l-Esplora konna nagħtu attività waħda biss li tfal illi jiġu apparti ovvjament il-logħob illi għandhom il-break u jengeġġjaw anke mal-eżibiti. Però f'dan il-programm żidna attività oħra. Attività li aħna qed ngħidula activity burst fejn it-tfal ħajjengeġġjaw f'attivitajiet żgħar, però illi fihom ħafna fatti. Il-programm edukattiv mhux l-uniku differenti għal din is-sena. Se jkun hemm anke skeda ġdida ta' prezzijiet fejn qabel kont tħallas apparti biex tidħol il-planetarium jew biss tista' tara show wieħed, issa tista' tidħol kemm trid. Id-direttura l-Esplora Marian Kawki żiedet li din is-sena l-Esplora se tiftaħ il-bibien tagħha 7 ijiem fil-ġimgħa għal kulħadd. Enfasizzat l-importanza tal-integrazzjoni tal-arti fl-edukazzjoni STEM biex tinħoloq esperjenza ta' tagħlim aktar sħiħa. Fil-viżjoni tagħna u anki fejn jidħlu shows u jidħlu għażla ta' films, għażla ta' eżibiti, dejjem se jkun hemm il-kunċett ta' STEAM fejn tidħol is-xjenza, teknoloġija, l-inġinerija, l-arti u l-matematika. Is-Segretarju Parlamentari għall-Innovazzjoni Kita Sopparditanti qal li ċ-ċentri bħal Esplora għandhom ir-rwol importanti fit-trawim tal-kreattività u l-ħsieb xjentifiku. Il-Ministru l-Edukazzjoni Clifton Green appella biex aktar studenti jażu dawn is-suġġetti għax fi kliemu l-edukazzjoni għandha tkun ħajja u rilevanti.